Mela, nfakkarkom illi fl-ewwel laqgħa li kellna ikkunsidrajna l-importanza tal-laqgħa ta' talb. Li laqgħa ta' talb huwa l-qalba tal-Knisja u rajna kif hija tant hija neċessarja għalina bħala ġemgħa, issa qed tajt il-magna, il-prayer meeting hija l-magna tal-Knisja tagħna. Rajna wkoll kemm hija effettiva meta aħna nintaqgħu flimkien biex nitolbu. U rajna wkoll x'benefiċċji nirċievu. Għamilna lista ta' dawk il-benefiċċji l-gwadan spiritwali li kull wieħed waħda minna nirċievu mill-attendenza u l-parteċipazzjoni tagħna fil-prayer meeting, fil-laqgħa ta' talb. Fl-aħħar laqgħa, fil-laqgħa preċedenti wkoll, semmejna numru mhux ħażin ta' suġġerimenti prattiċi. Kif nistgħu nitolbu aħjar. Għax kull wieħed waħda minna naħseb indunajna li għandna xi defiċjenzi fil-mod li nitolbu, nistgħu nitolbu aħjar, ħalli anke minflok forsi nfixklu xulxin b'tip ta' talb li semmejna, talb twil, ngħinu xulxin, inkoraġġixxu xulxin. U tajna lista mhux ħażin ta' suġġerimenti x'nistgħu nagħmlu. Nispera li dawn tiftakruhom, alright, u regolarment tevalwaw it-talb tagħkom biex taraw fejn tistgħu tirranġaw. Tajjeb kultant żmien tieqaf u tajt isma' nerġa' ndurhom, nerġa' nismagħhom u ngħid ara qed nerġa' f'dil ħaġa nsejta, għandi bżonn infakkar lil nnifsi. Illum nixtieq li nikkunsidraw xi aspetti spiritwali tat-talb, tal-laqgħa ta' talb u t-talb flimkien. Huma aspetti li rridu nżommuhom quddiem għajnejna, importantissimi. Ġifieri dawna nażżarda ngħid iktar importanti minn dawk l-aspetti prattiċi li semmejna. Alright, tifhmunix ħażin imma dawk is-suġġerimenti prattiċi ma titlobx fit-tul, ma tużax samalla bla toġ dawk importanti, però dawn huma wisq iktar importanti. Minnhom għaliex jekk ninjoraw dawn l-aspetti li ħansemmu llum, talbna jkun fqir, ikun impotenti bla saħħa. Ta' mentri ovvjament jekk ninjoraw l-oħra b'xi mod nibqgħu għaddejjin u nġaħġuha. Allura ħanibda billi nsemmilkom l-ewwel punt. X'għandu jkun l-objettiv prinċipali ta' talbna meta nintaqgħu flimkien? Ġifieri, x'għandha tkun il-mira, il-mira ewlenija aħna qed nintaqgħu l-ewwel qabel kollox għal xiex. Importanti li tkun ċara f'moħħna lkoll, din il-mira ewlenija. U tafu x'għandha tkun? Il-glorja t'Alla. Tinsewa għaddin l-aħwa. It-tir primarju għala jien niġi hawn biex nitlob fil-laqgħa ta' talb huwa l-glorja t'Alla. Ġwanni 12:28 Ġesu jitlob, Missier glorifika l-ismek. Glorifika l-ismek. Dan huwa lan primarju ta' dak kollu li nagħmlu fil-laqgħa ta' talb. Mela allura anka it-talb li nagħmlu irridu jkun talb illi jwassal biex Alla jkun imsebbaħ, biex Alla jiġi glorifikat. Alright, għax dak huwa t-tir prinċipali. Spiss naqilbu l-offerta taħt fuq. Minflok ikonna l-glorja t'Alla fuq, ikonna l-bżonnijiet tagħna. Bżonnijiet tagħna jew tal-ħbib tagħna, tal-familjari tagħna. Qabel il-glorja t'Alla. Nibdew tinnotaw it-talb tagħna billi nitolbu għal dik għall-oħra lija għal Peppu u ninsew nitolbu dak it-talb illi aktar iwassal biex Alla jkun imsebbaħ, biex Alla jiġi mogħti il-ġieħ. Mela allura jekk ikollna dan f'moħħna, jekk jiena f'moħħi għandi li l-iktar ħaġa importanti li Alla jkun glorifikat, anke t-tip ta' talb li nitlob ħajkun differenti. Per eżempju, nfittex li nitlob li tiġi saltnatu. Għax naf li aktar ma s-saltnat Alla titwessa fostna x'ħajjiġri Alla ħajkun glorifikat. Nitlob li s-saltna ta' dlam, tixxejjen, titkisser, u aktar tiżdied is-saltna ta' dawl. Jekk għandi f'moħħi u f'qalbi u fuq quddiem il-glorja t'Alla. Nitlob biex il-mulej jiġi fi żmien tiegħu, ejja mulej Ġesu. Dik it-talba għaliex
għaliex il-Mulej Ġesu meta jiġi żgur ħajservi biex Alla jingħata l-glorja. U nistgħu ngħidu li hemm żewġ affarijiet prinċipalment u b'mod speċjali illi Alla jkun glorifikat fihom. Ħansemmihomkom l-ewwel nett. Alla jkun glorifikat meta l-Knisja tkun b'saħħitha. Jiġifieri l-benessri tal-Knisja jagħti glorja lil Alla. Bħal mal-arusa iktar ma tkun sabiħa u b'saħħitha u sana tagħti unur u ġieħ il-arus tagħha. Mela allura di importanti l-aħħu meta nitolbu jekk ħa nitolbu wkoll bil-glorja tal-Alla fuq quddiem ma nistgħux ma nitolbux għal benessri jiġifieri għal sbuħija għal kobor tal-Knisja. U allura nista' nagħmilkom lista twila. Allura l-imħabba tagħna lejn xulxin ħanqalna u ħanitolbu pereżempju għal pastor. Biex Alla jħossibu jgħinu jtieħ saħħa, kemm minnkom titolbu regolarment għalih? Kemm minnkom? Kif tista' ma titlobx għal persuna, għal pastor, għalina, l-elders li nagħlmu, li nservu, nitolbu pereżempju għall-għallima ta' tfal u taż-żgħażagħ, nitolbu għall-evangelizzaturi tal-Knisja bisimhom ukoll għalkemm aħna kollha nxandru manna evangelizzaturi illi dawn regolarment jevangelizzaw. Nitolbu għal dawk li qed jibbagħtu, għal dawk li tiġorru pis u nafu li tiġorru pis fil-familja fuq ix-xogħol, għal dawk li huma b'saħħithom u anke għal dawk li huma dgħajfin, għal dawk li qegħdin jaqgħu lura spiritwalment, forsi inna ma narawhom, u nimmissjawhom, għal dawk li qed jissaraw kontra xi tentazzjoni. Għandi lista, u mhux ħanajdilkom koll lista, 40 punt. Konna minna darba leaflet, nerġa' nsibu napplowdjawh. Punti li għandna bżonn nitolbu għal qaddisin għall-Knisja. Ftakru għadik l-aħwa talb nitolbu għal benessri għas-saħħa tal-Knisja għaliex Alla huwa glorifikat. Meta l-Knisja tiegħu sejra sew. Meta l-Knisja tiegħu hija sana b'saħħitha u qed tavvanza. Ta' dik importanti. Imbagħad hemm ħaġa oħra li fiha Alla jkun glorifikat. U din hija il-konverżjoni tal-miskredenti, tal-infidili. Dawk li ma jemnux b'Alla. Fil-konverżjoni tal-infidili Alla jkun glorifikat speċjalment. Tħossu dat toqgħod l-aħwa. Għall-empji ġifieri għal dawk li ma jemnux b'Alla tħossukom imtaqlin li mdawrin b'nies illi qabdu triq għal eternità maqtuha minn Alla, illi llum jista' jkun jew għada daw ħajittieħdu ħajqattaw eternità fl-infern. Għandna dat toqol meta naraw in-nies jew għaddejjin intaqgħu man-nies isna mhux aħna. Itolbu għal dat toqol. Għax dat toqol jimbuttana biex nitolbu għal konverżjoni tagħhom. Għal konverżjoni tagħhom. L-aħwa, it-talba għal konverżjonijiet taf kemm importanti. Ngħidilkom illi ma tantx jiswa li aħna nippritkaw. Ma tantx jiswa li l-evangelizzaturi li semmejna jevangelizzaw. Li nqasmu tracts, li nixxerjaw posts fuq Facebook u bl-emails jekk ma jkunx hemm min qed jitlob għal dawk in-nies li qed jirċevuhom. Ma tantx jiswa, ma narawx frott. L-isforzi kollha tagħna ma jkunux effettivi mingħajr it-talb wara dawk l-isforzi. William Carey ġieli smajtuna ngħiduh da kien jgħid hekk ara. Jiena lest li ninżel fl-ispiera fil-fossa biex il-pagani jisalvaw. Iżdintom l-aħwa tridu żommuni bil-ħbula tal-interċessjoni tagħkom. Kemm huwa importanti. Hemm ħafna nies qed jaħdmu fl-evanġelizzazzjoni, immintom aħna irridu nżommu l-xulxin bl-interċessjoni tagħna. Għax inkella l-isforz tagħna ma jħallix frott, ikun dajjef, ikun debboli. Ħanajdilkom u l-istejjer smajnihom. Intom li titolbu għal daw l-affarijiet, iktar ħajkolkom sen fir-riżultat finali minna li nkunu fuq quddiem. Ħafna drabi min qiegħed fuq quddiem jidher qisod jagħmel suċċess vera, min qed jippridka, min qed jevanġelizza u ninsew minn hemm warajh. Minn hemm warajh.
jitlob li wis probabbli iktar għandu sehem f'dak is-suċċess. Mela allura l-aħwa jitolbu għal konverżjonijiet, okay? Tiqafx titlob għal żewġek, għal martek, għal ħbibek fuq ix-xogħol. Inti taf għal min qiegħed titlob, tiqafx titlob għalihom. Għaliex fil-konverżjonijiet Alla jingħata glorja, jingħata ġieħ b'mod speċjali. Jiġifieri importanti mela li l-kobor tal-Knisja u anke l-konverżjonijiet huma żewġ affarijiet li fihom Alla jkun glorifikat. Fil-fatt, kultant ninsew, tafu li anke meta nintaqgħu flimkien biex nitolbu Alla jkun glorifikat anke f'dik il-fatt li qed nintaqgħu għaliex qed nuru d-dipendenza tagħna fuq. Qed ngħidulu mulej, għandna bżonnok. Qed nintaqgħu biex nitolbu u ninterċedu qed ngħidulu mulej aħna mingħajrek ma nagħmlu xejn, jew nagħmlu frejjeġ biss. Qed nuruh kemm aħna għandna fiduċja fih. Għax qed nersqu biex nitolbu. Ġifieri anke dik il-laqgħa fiha nnifisha hija ta' glorja u ta' ġieħ lil Alla. Dawk żewġ affarijiet li l-Alla jagħtuh glorja. Importanti nżommuhom quddiem għajnejna għaliex it-tir tagħna primarju huwa li Alla jkun glorifikat. Mistoqsija li ħafna drabi jistaqsuna hija bliema mod aħna diriġuti nitolbu. Jiġifieri talbna kif irid ikun. Okay? Kif irid ikun? Issa mhux l-affarijiet prattiċi li semmejna, ngħidlek l-ispirtu ta' talbna. X'tip ta' talb għandna nitolbu? L-ewwel nett. Talbna jrid ikun talb trinitarjan. All right? Il-pattern komuni li nsibu fl-Iskrittura huwa li aħna nersqu għand il-Missier, nitolbu lill-Missier f'isem Sina Ġesu imqanqlin mewwinin mill-Ispirtu Santu. Dak huwa l-pattern normali ta' talb trinitarjan. L-Ispirtu Santu ħadem fina għanqalna biex nersqu għand il-Missier bil-bżonnijiet tagħna u nitolbuh ħtiġijiet f'isem Ibnu Sidna Ġesu Kristu. Mela, l-ewwel nett biex nitolbu talb trinitarjan, it-talb tagħna rridu nresquh nindirizzawh lill-Missier. Okay? Mattew 6 vers 9. Isemgħu l-instructions, mhux tiegħi issa tal-mulej. Hekk mela tolbu intom missierna li inti fis-smewit. Istruzzjoni ċara. Indirizzaw lill-Missier. Okay? Dal-ħsieb għandu jimlina bil-konfidenza. Għax nafu illi qed nersqu lejn dan Alla li jħobbna bħala wlied. Dan Alla li għandu il-ġid tagħna għall-qalbu. Allura ma noqgħodx lura għand Missier, mhux għand sempliċement xi ħadd barrani jew xi ħadd il-bogħod minni, għand Missier, importanti. Il-Missier jitlaqwa ġid tagħna u liedu. Mattew 7:11 Ġesu jkompli jgħidilna. Jekk mel intom, avolja intom ħżiena, tafu kif tagħtu rigali tajbin it-tfal tagħkom, kemm iżjed missierkom li hu fis-smewwiet se jagħti ħwejjeġ tajba il dawk li jissupplikaw. Nissupplikaw u nindirizzaw talbna lill-Missier. Xi ħud jistaqsu, allura nistgħu nindirizzaw lil Ġesu jew lill-Ispirtu Santu, jew l-Missier biss. Di mistoqsija li ġieli nistaqsu. Isna ma nistax nitlob il-Ġesu jew l-Ispirtu Santu. Fil-fatt fl-Iskrittura nsibu eżempji ta' talb indirizzat lil Ġesu, ma nsibux talb indirizzat fl-Iskrittura fil-Patt il-Ġdid lill-Ispirtu Santu. Hemm xi ħaġa interessanti, però ħanitkellmu fuq hekk. Mela, nindirizzaw il-Missier. Biex talbna jkun trinitarjan, nersqu resqu talbna f'isem il-mulej Ġesu. Ġwanni 14, vers 13 u 14. Kull ma tissupplikaw f'ismi, dan se nagħmlu sabiex il-Missier ikun glorifikat fl-iben. Jekk tissupplikawni kwalinkwa ħaġa f'ismi, jien se nagħmilha. U jerġa' jirrepeti fi Ġwanni 15, mhux intom għażiltu lili, iżda jien għażilt lilkom u appuntajtkom sabiex tmorru tipproduċu l-frott u l-frott tagħkom jibqa'. Ħalli kull ma tissupplikaw lill-Missier f'ismi jagħtihulkom. Allura u min jgħid, allura ġifieri rrid
wara kull talba nispiċċa bil-kliem f'isem Ġesu. Hawn min jistaqsija din. Hekk irridu nitolbu bil-fors irridu wara kull talba titlob u talaqa f'isem Ġesu u tajjeb ngħidu xi tfisser eżattament. Xi tfisser di li nispiċċa t-talba tiegħi f'isem Ġesu Kristi jew xi ħaġa simili kif ġieli nitolbu aħna. Tweġiba fil-Katekiżmu Twil ta' Westminster jgħid hekk ara. Titlob f'isem Kristu jfisser li b'ubbidjenza għall kmand tiegħu u b'konfidenza fil-wegħda tiegħu nirrikjestaw il-ħniena minħabba fih, mhux billi sempliċiment insemmu ismu, imma billi nisiltu l-inkoraġġiment tagħna biex nitolbu mingħand Kristu l-medjazzjoni tiegħu kif ukoll il-qlubija, il-qawwa u t-tama li talbna jkun milquh. Jiġifieri x'qed jgħidha fi kliem naqa' mimġebbed. Jiġifieri tfisser illi Ġesu talinna l-fidili illi jgħid li nidħlu quddiem it-tron ta' Alla fuq awtorità tiegħu. Ġifieri inti ma tidħolx quddiem Alla hekk minn rajk, le. Imma ngħatajt l-awtorità li jgħid li tidħol minn Ġesu. Din hija waħda mill-affarijiet li tista' tfisser titlob f'isem Ġesu. Tfisser ukoll illi meta titlob f'isem Ġesu nistgħu ngħidu illi l-ewwel nett hemm riskju għax di tista' tkun formola. Xi wħud jaqbdu jużawha bħala xi formula maġika. L-ewwel titlob, mbagħad tgħid dan nitolbok f'isem Ġesu. Isek għax għad dak il-kliem, allura kollox ħajseħħ. Hemmhekk inkunu qegħdin nisbaljaw. Orajt mhux dan is-sens li nagħlqu t-talb tagħna b'xi formula maġika, ġifieri li żżida wara u tiggarantilek li Alla ħajsma' talbek. Orajt però le. Ġifieri mhux sempliċement semmejta u għadta għax hekk spiċċat hekk bla sens, spiċċaw kliem fil-vojt, kliem fieraħ. Spjegazzjoni oħra tista' tfisser hekk ara Ġesu Kristu bħala l-medjatur jikmandana u jibgħatna għand il-missier biex nitolbuh. U lilna jippermettilna ngħidu lill-missier li kien proprju li bagħatna. Taraw b'dan mod nersqu għand il-missier. U l-missier ngħidulu isma' il-qana. Again, mhux għax hekk ġejna minn rajna jew xan xi merti għax badna hu. Tagħmel differenza. Mibgħutin minnu. Mela dik hija t-talba li titlob u talaqa f'isem il-Mulej Ġesu. B'dik il-konfidenza illi mmorru għand il-missier bis-supplika tagħna bħala dawk mibgħutin minn Ġesu. Stamp oħra sempliċi li smajda l-aħħar. Xi tfisser li titlob f'isem Ġesu. Smajdin l-istampa. Ġesu nafu li qiegħed kontinwament jinterċedi vera quddiem il-missier. Immaġinaw il-Ġesu qiegħed mela jressaq kontinwament it-talb tiegħu għand il-missier. Aqbad talbek u tfaħħhom f'dik in-nixxija. F'isem Ġesu. Bad talbek minflok ressaqthom ukoll inti tfajthom u tħalli l-Ġesu wkoll iressaqhom. Dawn huma ħanajtek sfumaturi ta' x'tfisser tagħlaq talbek u titlob f'isem Ġesu. Għal darb'oħra l-aħwa nitalmu nikkonkludu talbna b'dan mod. Jew xi ħaġa simili. Again, mhux ġast biex ngħidu dak il-kliem, għax qed nifhmu xi tfisser. Għax qed nifhmu xi tfisser li meta qed nitolbu bagħatna hu qed jilqana l-missier għax tagħna l-awtorità Ġesu li qed naqdu t-talb tagħna mal-interċessjoni tiegħu u qed jaslu għand il-missier. Tagħmel allura importanti li nitolbu f'isem Ġesu f'dan is-sens. Orajtu ma naqgħux u nagħmlu l-iżbal illi nużaw ġast dal-kliem f'isem Ġesu bla doċċ u bla ħsieb. Mela talb trinitarjan l-ewwel ħaġa. It-tieni. Talbna jrid ikun bil-fidi. Kemm il-darba nsemmuha għaliex il-fidi element essenzjali tat-talb. L-eżempji fil-Vanġeli numerużi, mhux hekk ta' dawk in-nies li resqu għand Ġesu u talbuh bil-fidi. Insibu ħafna. Ġabbu fil-fatt ukoll jgħidilna fl-ewwel kapitlu, l-ewwel itina dak l-eżempju dak ir-raġel ta' żewġ imħuħ, u mbagħad jgħidilna hekk ara. Imma għal dar raġel li għandu bżonn ukoll jitlob,
imissu jissupplika bil-fidi, bla ma jiddubita xejn, għax min jiddubita donnu ħalla tal-baħar isa ma' mewġa. Misjuqa u mqalba mir-riħ. Isma' ġejja, mela. Dak il-bniedem, ġifieri li jitlob u jiddubita mingħajr fidi, m'għandux jissoponi illi se jirċievi xi ħaġa mingħand is-sit. Naqribet ġabbu, ma dak hu ġabbu, ma joqgħodx idur mal-lewża. Talb bil-fidi. Alright, jiġifieri li titlob bil-fidi ifisser li temmen, okay, li talbek Alla dejjem jisimgħu, u jekk qed titlob skont ir-rida tiegħu xi darba jew oħra ħajwieġbek. Dak li titlob bil-fidi ifisser Sidna stess ikkmandana f'Mark 11. Kull ħaġa kwalunkwe li għaliha titolbu u tissupplikaw, emnu li rċevejtuha u tkun ilkom. Kwalinkwa ħaġa li tissupplikaw, emnu li tirċevuha u tkun ilkom. Mela allura rridu nitalmu ukoll kif nitolbu bil-fidi. Mod li jgħinna huwa tgħallem il-wedijiet tal-Alla. Kemm huwa importanti dan. Meta tal-iskrittura tgħallem u rċievi dak li Alla wiegħek. Ħalli mbagħad bl-umiltà, orajt mhux b'xi arroganza jew b'xi tustaġni, inti tista' l-Alla tfakru nużaw kliem uman f'dak li wiegħek. U tgħidlu mulej, inti wegħetna mela allura tina dak li wiegħetna. Fidi, dak tfisser mhux arroganza, orajt u waqqas kif jgħalmu xi wħud illi titlob bil-fidi, jiġifieri li Alla mill-fidi għandha xi qawwa biex toħloq bil-kelma, il-kelma tal-fidi le. Jew allura kull ma ħadd titlob issa tkun saħħa, risk, suċċess, xi ġob, xi karozza ġdida, itlob bil-fidi għax klejmi għall-fidi u Alla ħajtihulek. Assolutament. Dak mhux ma jfissirx dan il-mod li titlob bil-fidi. Fil-fatt Ġakbu stess jgħidilna meta tissupplikaw ma tirċivux għax tissupplikaw b'mod tifi ħżiena biex tonfqu fil-pjaċiri tagħkom. Da Ġakbu, ġifieri mhux ħanitolbu kwalinkwa ħaġa li tiġina ġo moħħna u għax qed nemmnu Alla ħajatijin. Assolutament xejn. Titlob bil-fidi tistenna li Alla ħajwieġbek. Alright, li Alla ħajwieġbek. Isna nista' nagħtu eżempju, fl-Antujk in-negozjanti kienu jibagħtu il-bastimenti tagħhom f'xi pajjiż u jġibu l-merkanzija. Li titlob bil-fidi huwa bħallek in-negozjant li bagħat il-bastiment tiegħu u qed jistenni ġej lura. Jaf li ħajġi lura. Fiduċja. Jaf, għandu fiduċja li ġej lura bil-ġid li għalih bagħtu iġib. Nitolbu b'dal mod l-aħwa. Nitolbu lill-Alla bil-fidi jew le. Għax naħseb ħafna minna kultant nonqsu. Nitolbu ma m'għandniex fidi. Ma nkunux waħedna ta' jekk nitolbu u mhux qed nistennew li Alla jwiġibna ma nkunux waħedna. Fakkarkom fl-Atti 12 għandna eżempju klassiku. Il-Knisja nġabret biex titlob għal Pietru. Biex li kien inkarċerat biex Alla jħelsu. Alla ħelsu, ġi lura, ħabbat, fetħitlu roda, is-seftura, marret tgħidilhom li għaw Pietru u x'qalu qed tiġġennen. Dik fidi, ta' kienu jistennew, mhux tal ma kienux qed jistennew, li meta Pietru nħeles Alla sema t-talba tagħhom, qalu qed tiġġennen. Aħna kultant l-aħwa nitolbu imma ma nitolbux bistennija bil-fidi. Ta' importanti ħafna dana. Ġakbu f'kapitlu 4 meta jikkoreġi lill-insara u jgħidilhom ismitkom ma taqlawx għax titolbu bil-mod ħżiena mbagħad ikompli hekk. Imiskom tajdu, ġifieri minflok titolbu bil-mod ħżiena. Minflok imiskom tajdu, jekk is-sit irid. Anka din ħafna predikaturi tal-Word of Faith Alla ħares titlob talba u tgħidlu skont rida tiegħek għax mhix qed titlob bil-fidi jekk qed tgħidha. Smajniha din, jekk qed titlob il-Alla mbagħad tgħidlu mulej jekk trid inti qed tonqos bil-fidi. Jekk is-sit irid imiskom tgħidu għajdilna l-mulej permezz ta' Ġakbu, ma nkunux qed nonqsu mill-fidi meta tressaq it-talb tiegħek u tgħidu mulej.
ħajseħ dan imma jekk kien ir-rida tiegħek. Alright, importanti ħafna. Wara kollox li nitolbu skont ir-rida tal-Alla huwa t-tielet aspett. Talb Trinitarjan, talb bil-fidi u talb skont il-volontà tal-Alla. Il-missierna ħajkun dak li trid int. Ġesu, jekk hemm eżempju kultant ngħid għall-predikaturi jaqraw għall-Bibja Ġesu talba tiegħu missier jekk trid neħħi it-tazza minni madankollu mhux ir-rida tiegħi iżda rida tiegħek tkun naħseb ma kellux fidi Ġesu dak il-mument għax qed jitlob mhux ir-rida tiegħi imma rida tiegħek tkun. Eżempju ta' Ġesu, itlob imma iwa, itlob jekk kini ir-rida tiegħek. Dan hu l-pattern l-aħwa. Ejni talmuha mhux bil-fors ngħiduha bil-kliem, nistgħu ngħiduha bil-kliem, imma li tkun f'qalbna kontinwament qed nitolbu fl-istess ħin hemm din, imma mulej jekk kien ir-rida tiegħek. Alright, talbna jrid ikun jaqbel mar-rida divina l-aħwa. Inkella mhux ħanaraw frott. Importanti. Issa dan ħafna drabi ifisser illi meta titlob skont ir-rida tal-Alla ikollok iċċedi ir-rida tiegħek. Li ħafna drabi ma tkunx taqbel mar-rida tal-Alla. Konna nagħmlu dan ix-shift. Okay? Jekk inkunu konxi nindunaw ġieli, anke waqt li qed titlob tħossok illi dak li qed titlob ma jaqbilx mar-rida tal-Alla, mela jekk titlob skont ir-rida tal-Alla ħajkollok iċċedi r-rida tiegħek. Inkelleb għal fissat fuq ir-rida tiegħek u jekk tkun differenti mir-rida tal-Alla għal xejn. Thomas Watson jgħid, jekk ma niċħdux ir-rida tagħna nfusna, qatt mhux se nagħmlu r-rida tal-Alla. Dejjem hemm din. Ħanitolbu skont ir-rida tal-Alla, ma ħafna drabi ħajkonna biex nagħmlu hekk inċedu ir-rida tagħna, il-mottivi tagħna li ħafna drabi ma jkunux daqshekk puri u safjin. Ta' mela aspett importanti ta' talbna li nitolbu skont il-volontà tal-Alla. Ir-raba ejja nitolbu bil-ħrara, bil-ħeġġa. Dan ifisser li noqogħdu ngħidu kif jagħmlu jissabtu, ġieli rajtuhom u naqbżu, dak ifisser li titlob bil-ħrara ma jfissirx għajjat twerżiq għalli kieku għallatrux, mhux hekk ifisser. Nerġa' nikkwota l-ġadbu. It-talba setana ħafna jgħidilna x'kienet it-talba ferventi u jfakkarna felija li talab fervur. Mela, it-talba setana ħafna ġifieri li takwista ħafna hekk tfisser it-talba setana ħafna li takwista ħafna mhix talba bla ħeġġa l-aħwa. Mhix talba nofs qalb, birda, talba mqansħa, dik it-talba mhijiex talba setana, mhix ħaġġib lura, mqansħa, bla saħħa. It-talba setana hija talba ferventi, imħeġġa, importanti. Anke ħafna espressjonijiet li naqraw dwar it-talb, jekk nifhmuhom sew, mod speċjali fl-oriġinal, juruna dan, għaliex it-talb huwa mqabbel pereżempju ma' taqbid spiritwali, ma' sara ġifieri, wrestling, huwa tfittxija tħabbit. U dawna ma tistax tagħmilhom jekk int mitluq, mhux hekk, jew jekk tagħmilhom bil-mod għal xejn tħabbad it-tek naqrek għax mhux ħajsamawk. Daw l-espressjonijiet ukoll li tihuna din l-istampa li t-talb tagħna irid ikun imħeġġeġ. Niftakru f'sidna x'jgħidilna l-awtur fl-Ebrej 5:7. Fil-jiem tal-aħmu għal Ġesu qed jgħid, offra kemm petizzjonijiet kif ukoll suppliki, isma'wa kif offrihom bajjat qawwi u dmugħ. X'qed jgħidilna fuq Ġesu? Kif talab Ġesu? Għajjat qawwi, imma ġifieri li ħireġ minn hawn ġew u dmugħ. Talb ferventi, talb imħeġġeġ. Differenti naqam it-talb tagħna vera, kultant. Huwa talb bieret. Kultant nistħajl l-Alla, ngħid għalija jiena, wara nitlob. Ngħid kieku jien Alla u qed nisma' t-talba tiegħi, taf x'ngħidli? Minn vera trid jew ma tridx. Dak it-talb, dak
Speċi ta' isni qed nitlob, ma fl-istess ħin jismani ma jismanix ma tagħmilx daqshekk differenza minn kif qed impoġġi t-talba. It-talb imħeġġeġ huwa talb. Daqs li jew ħajtek iddependi fuqha. Daqshekk importanti illi isek jekk ma ttilix immut. Naqraw ukoll dak it-tip ta' talb fl-iskrittura, tini l-ulied jew mmut. Dak huwa talb imħeġġeġ l-aħwa nitalmu nitolbu nerġa' ngħid mhux bit-twerżieq u t-tisbit, talb imħeġġeġ. Li dak li qed nitolbu għalih irriduh verament, okay? Mbagħad ma dana għandna nitolbu talb biqlubija. All right? Nerġa' ngħid. Boldness bl-Ingliż, bold. Mhux familjarità eċċessiva, all right? Konfidenza żejda, missierna imwalla. All right? Ma nitkesħux. Kultant tisma' nies jindirizzaw il-lalla laqs li qed jitkellmu naf ma' xi ħadd tal-grocer. Mhux dik il-familjarità żejda eċċessiva le. Jew tkun ardit, mu arroganti, imma qlubija, qaddisa, dik il-holy boldness. L-istess qlubija, pereżempju, li Mosè fl-Esodu 3 naqraw dwarha u talab lill-Alla hekk ara. Qallu meta kien jitlob il-Alla biex ma jeqridhomx lill-poplu, il-għala għandhom jgħidu l-Eġizzjani, araw x'den jagħmlilhom, ħariġhom biex itemmhom fil-muntanji u jeqridhom minn wiċċ l-ard. Il-għala qed jgħidu lil Mulej. Erġa' lura mis-saħna tal-korla tiegħek, Mulej, u reġġa' lura ħsara li trid tagħmel lill-poplu tiegħek. Qlubija biex tindirizza lill-Alla u tressaq talbek b'dan il-mod. L-Ebrej 4:16 isemgħu x'stedina. Ħanersqu mela bil-konfidenza ukoll qlubija lejn it-tron tal-grazzja sabiex nirċievu ħniena u nsibu grazzja l-għajnuna tagħna fi żmien opportun. Nersqu bil-konfidenza wkoll bil-qlubija. Importanti li ma' din inħaltu l-umiltà. Għax kif qed ngħid. Qlubija b'arroganza ma taħdimx. Qlubija imma fl-istess ħin umiltà. L-antiki kienu jgħidu bil-Latin nitolbu in forma pauperis, jiġifieri f'forma ta' tallab. Nidħlu b'konfidenza imma fl-istess ħin bħala tallaba fil-bżonn. All right? Li niddependu mill-ħniena. Mhux għandna xi claim partikolari personali. Hekk irridu nersqu b'umiltà. Alla tafuha nfakkarilkom. La ħajilqa' huwa qassa jisma' t-talb ta' min hu mkabbar, ta' min hu superf, ta' min jippretendi li hu xi ħaġa u tħalt hekk. Min għalik li jinċaħat jew l-ħaq x'imkien. All right? Min jersaq bi preżunzjoni quddiem Alla. Alla la ħajilqaw u waqqas ħajagħtih xejn. Tidħol u tiddomanda. Tini. Alla ma ħajtik xejn. Għax Alla iniżżel il-potentati mit-tronijiet tagħhom u għolla lill-lumli. Mela lill-imġewħin bi ħwejjeġ tajba u lill-lonja x'għamel bagħthom il-barra b'xejn. Bagħthom il-barra b'xejn. Fakkarkom fil-parabbola tal-Fariżew minn fuq bih innifsu u l-Pubblikan fl-Luqa 18. It-talba tal-ewwel wieħed intlaqat tat-tieni wieħed l-umli hija. Min minnhom ħareġ ġustifikat ta' din iskrittura it-tieni wieħed. Mhux li mkabbar il-Fariżej bih innifsu minn fuq imma l-umli Pubblikan. Alla sema t-talba tiegħu. Kemm huwa importanti. Ian Bounds jgħidlek awtur li kteb ħafna fuq it-talb. Talbna irridu nibdewh fil-baxx ħafna qabel ma jitla fl-għoli ħafna. Tifhmu din? Ibda talbek fl-umiltà jekk tridu jasal fl-għoli ħafna. Isek għandek vleġġa, iktar ma ġebbida l-isfel, iktar ħatitla il-fuq. Nerġa' nikwota l-ġagbu. Imma Alla jagħti aktar grazzja, jew nkunu eżatti grazzja ikbar. Għal daqstant tajt l-iskrittura. Alla jopponi lis-supervi imma jagħti grazzja lill-umli. Ejja irresqu talbna wkoll b'umiltà. L-aħwa l-umiltà again mhux minn barra, ġifieri mhux
jew bil-vuċi l-umiltà sinċira li narfu aħna minn aħna mingħajr pretenzjonijiet żejda. Ta' importanti, talbna għandu jkun talb umli. Ukoll talbna jrid ikun talb bil-persistenza u ma ngħajjewx nitolbu kemm huwa importanti. Kolossi 4:2 iddedikaw erwieħkom għat-talb. Dik il-kelma nistgħu nifhmuha mod ieħor, iddedikaw, tfisser kunu devoti ta' xi ħaġa, ippersistu, ipperseveraw fit-talb. Irridu nippersistu, nitolbu bistennija sakemm nerġa' ngħid naqalgħu dak li għalih qegħdin nitolbu. Intkom tafu anke mill-esperjenza, Alla mhux dejjem iweġibna fil-pront, mhux hekk? Ħafna drabi jgħaddi żmien bejn dak li qed titlob u tweġiba t'Alla. Anke fit-talb hemm l-istaġuni li tiżra, l-istaġun li tikber ix-xitla, mbagħad jiġi l-istaġun li forsi taħsad il-frott. Hemm perjodu. Ħafna drabi Alla jista' jieħu żmien tiegħu, daqqa ftit u daqqa snin biex iwieġibna. Nibqgħu nippersistu, nibqgħu nitolbu sakemm naqalgħu u ma naqtawx qalbna. Tiftakru f'Ġenesi 32 Ġakob tiftakru għamel lejl sħiħ jissara ma' raġel, u nafu minn kien dak ir-raġel, u r-raġel fl-aħħar wara sħiħ jissara ma' Ġakobx qallu ħallini mmur għax li qed jisbaħ. U x'wieġbu Ġakob? Ma nħallikx tmur jekk ma tberiknix. Dan qed tfisser fina nitlob il-Alla, irressa s-suppliki l-interċessjonijiet tiegħi u fl-istess ħin qed ngħidu mulej mhix ħallik titlaq qabel tberikni, qabel twieġeb talbi. Talb persistenti, bla ma ngħajjew. Okay, mela l-aħwa tifqux, taqtawx qalbkom titolbu, jekk qed titlob għal xi ħadd, jew kont titlob għal xi ħadd, martek, żewġek, ħuk, oħtok, ommok, għajjejt u waqaft, għamil żball. Erġibda, erġa' persisti sara ma'Alla sakemm Alla dak li skont ir-rida tiegħu u bil-firda tiegħu jagħtik. Spurgeon jgħid hekk il-predikatur. Imisna nistennew tweġibi tat-talb. U mhux suppost inħossuna komdi mingħajr tweġibiet. Daqs kemm kieku ktibna ittra lil ħabib fuq kwistjoni importanti u bqajna bla ma rċevejna risposta. Eżempju sempliċi. Ktibt ittra l-ħabib fuq xi ħaġa importanti, ma tibqa' tistenna, meta ħajweġibni, meta ħanirċivija dik, mhix ħanieqaf, mhix ħanikkuntenta u hija ma ġara xejn le. Okay? Talbna bil-persistenza. Inkoraġġi xulxin. Tajt kemm ħaddum tirrepeti? Tibżax, irrepeti. M'intix ħadd iddejjaq. Ma tiftakrux f'dik l-arma persistenti u l-imħallef ħażin fl-waqt 18 ta' fuq hawn tiksirlu għajnu u fl-aħħar ta' dak li talbet. Għax talba kien tal-persistenti. L-aħwa hekk ejja nitolbu, okay, ukoll persistenza. Mela fil-bidu għadna li ħan nitolbu talb trinitarjan. Nitolbu l-Missier f'isem Ġesu mmexxija mill-Ispiritu Santu. Fl-aħħar mhux l-inqas talb ma jrid ikun talb fl-Ispirtu. Taħt il-gwida tiegħu bit-tmexxija tiegħu. Fil-bidu għadna li m'hemmx talb fil-Patti Ġdid indirizzat lill-Ispiritu Santu, għad sar tista' jgħid allura ma nistax nitlob direttament l-Ispiritu Santu nista'. Mela le, l-Ispiritu Santu huwa Alla. L-Ispiritu Santu huwa divin u wieħed mit tliet persuni divini. Ġifieri żgur li m'hemm xi li jiġi li tgħidli ħażin tagħmel jekk tindirizza l-Ispiritu Santu. Le, il-pattern semmejnieh, però tista' liberament tindirizza talbek lill-Ispiritu Santu b'mod speċjali. Titolbu pereżempju għall-unzjoni tiegħu, l-anointing tiegħu. Titolbu biex jagħti l-ħajja ġdida. Għaliex dak huwa xogħol partikolari speċifikament tal-Ispiritu Santu li qajjem il-mejtin mill-mewt, jirriġenerahom, mela le,
tista' titolbu u hemm talb ieħor li jaħdem fi qlubna, li jfornina u jqassam id-doni spiritwali. Mela le tlob l-Ispiritu Santu biex jqassam id-doni l-aħwa u mbagħad il dawk li rċevihom jgħinhom ikabbruhom u jiżviluppawhom. Jgħinna nitolbu. Ma nafx nitlob l-Ispiritu jgħinna fin-nuqqas ta' ħila tagħna. Itolbu jgħinek jekk ma tafx titlob jekk titfixkel. Mela le, ġifieri tifhmuha tajjeb, il-pattern huwa dak. Talb indirizzat il-missier f'isem Kristu bl-għandu tal-Ispiritu Santu, però nistgħu kemm il-Ġesu nindirizzawh u anke lill-Ispiritu Santu. Ħalli ma jkunx hemm min kellna mistoqsija l-ġimgħa l-oħra li ngħid fixkel. Ta' nfakkarkom mingħajr il-ħidma tal-Ispiritu Santu talbna jkun ineffettiv. Min ilu jitlob, jirriskja illi jsir expert fit-talb. Kollox titgħallem mhux hekk. Meta tagħmel oġġett tal-ħafna snin, tista' ssir expert. Tant tallimt, għamilt dawk is-suġġerimenti kollha forsi hemm inti xi tiżbalja fuq wieħed minnhom u ssir expert fit-talb u tispiċċa titlob bil-ħila u l-esperjenza tiegħek. Għaddiju l-Ispiritu Santu u jiġrilek kif ġralhom il-Galatin. Bdew fl-Ispiritu u kif spiċċaw fil-laħam. U l-laħam m'għandu xejn x'joffri. Attenti l-aħwa li ma mmorrux naqgħu f'dal-gandot li nitolbu hekk bil-ħila u bil-kapaċità tagħna mingħajr ma nkunu mmexxija igwidati mill-Ispiritu Santu. Alright, importanti ħafna għaliex mingħajrhom talbna jsir formalità. Formalità. Kliem ripetut darba wara oħra ġimgħa wara oħra mingħajr ħajja. Mingħajr ħajja mela nitolbuh l-Ispiritu Santu biex jagħti l-ħajja anke lil talbna talb mingħajr it-tmexxija u l-unzjoni tal-Ispiritu Santu bla saħħa, bla ħajja ta' xejn. Okay, rridu nibdew fl-Ispiritu u nkomplu fl-Ispiritu għaliex talb fil-laħam ma jħallix frott. Żewġ punti li ma nixtieqx ma nsemmix għalkemm madna ħafna affarijiet. L-ewwel ħaġa, irridu nżommuhom f'moħħna wkoll daw ta' li kemm ħadajdu li affarijiet. Kull laqgħa ta' talb. Meta niġu għal laqgħa ta' talb, kun sinċir issa, kulħadd jaraw tistenna fuq kollox illi tiltaqa' mal-mulej. Tiġi jekk dal-ħsieb illi din hija laqgħa mhux biss maħutek, imma waqt il-laqgħa int ħadd intaqa' mal-mulej. Trid tos, il-preżenza tal-mulej. Aħna ma nimxux fuq il-ħass, għax jekk timxi fuq il-ħass tiżloq jgħidu. Aħna, l-enfasi mhux fuq li tħoss, però irridu nħossu dan is-sens tal-preżenza tal-Alla fostna u nixxenqu għalih. Meta niġu niġi b'dik l-istennija li rrid inħoss dan is-sens il-mulej hija taw. Kemm huwa importanti ma niġux hawnhekk biex għamilna xi ħaġa. Tlabna eżerċizzju tqajna mal-aħwa u tlaqna le. Is-sens tal-preżenza tal-Alla. Nixxenqu għaliha, nixtiequha u jalla nesperjenzaw għax meta nesperjenzawha minnkom esperjenza jaf x'jiġifieri, x'differenza tagħmel li toħroġ minn hawn ġew dak is-sens li l-mulej kien hawnhekk. Nibqgħu nixxenqu għaliha u nistennewha. Nitolbu il-mulej kull laqgħa ta' talb li jtina din l-esperjenza mhux biex nimxu fuq il-ħass, jekk ma ħossu xejn ma jkun ġara ma waqgħodx id-dinja, però xorta nixtiequha u nistennewha. It-tieni ħaġa dak Alla li lilu qed nissupplikaw huwa omnipotenti. Jista' kollox. Ninsewa din. Ninsewa din. Alla li lilu qed tressaq talbek omnipotenti. Jista' kollox. Mhux ħafna affarijiet, mhux xi affarijiet, mhux dawn kollox jista'. Efesin 23. Issa, il-dak li kapaċi jagħmel
eċċessivament iżjed minn kull ma nissupplikaw jew naħsbu skont is-seta li topera fina. L-Apostlu. Il-dak jiġifieri l-Alla li kapaċi jagħmel eċċessivament iktar minn kull ma nitolbu jew naħsbu. Immaġinawha, inti qed taħseb fi bżonn. Inti qed titlob dak il-bżonn lil min? Il-dak li kapaċi jagħmel eċċessivament iktar minn dak kollu. John Newton fl-Anja l-Inkantaw jgħid hekk: Thou art coming to a king. Large petitions will thee bring. For his grace and power are such, none can ever ask so much. Fakru għalilkom infuskom l-aħwa. Unfakru għal xulxin il-grandizza u s-seta tal-Alla li lilu qegħdin nitolbu. Ħalli dak li qal Arthur Pink ma joċċalina. Għax Arthur Pink għalhekk. Il-maġġor parti tal-Kristjani jistennew ftit mingħand Alla. Jitolbu għal ftit u allura jirċievu ftit u jikkuntentaw ruhom bi ftit. Għax Alla tagħhom huwa żgħir. Ejja ma nkunux hekk. Ejja niftakru fil-grandizza ta' dan Alla, fil-kobor tiegħu, fl-omnipotenza tiegħu. Ħalli talbna ma jkunx ċkejknen, imma jkun talb kbir. Tajjeb ħa niftakruhom daw it-tnejn. Niġu hawnhekk ukoll nistennew il-preżenza tal-Alla u anki niftakru li dak Alla huwa Alla omnipotenti. Mela biex nibdew nikkonkludu, anke forsi jekk konna ftit ħin għall-mistoqsijiet, l-objettiv primarju, l-għan ewlieni tal-laqgħa ta' talb, x'għadna li hu? Glorja tal-Alla. Il-glorja tal-Alla. U l-glorja tal-Alla tidher b'diversi modi. L-iktar ukoll tispikka fil-benessri tagħna tal-Knisja, u fil-konverżjoni tal-mitinbin. Hemmhekk ħad tispikka il-glorja tal-Alla, mhux biss għalina, anke għal dawk li jarawna għad-dinja. Meta jaraw il-Knisja b'saħħitha qed tiddi ħajatu glorja l-Alla. Meta jaraw l-emil tajjeb tagħna. U anke fil-konverżjoni il-glorja tal-Alla għaliex meta bniedem midneb, mejjed fid-dnub, Alla jtieħ il-ħajja u jibdlu jagħmlu ħolqien ġdid, x'ħajjgħid il-bniedem li jarah? X'għamel dak? Le, dan xogħol tal-Alla. Żgur kif inbidel, qegħdin niftehmu daw iż-żewġ affarijiet importanti nżommuhom. Għadna li talbna rrid ikun trinitarjan, il-pattern nistgħu nużaw nindirizzaw il-missier f'isem Ġesu immexxin u mewwinin mill-Ispiritu Santu u jkun bil-fidi skont ir-rida tal-Alla, ikun bil-ħeġġa, biqlubija, b'umiltà u anki persistenza. All right? Niftakru illi nitolbu b'dal modi kif billi nitolbu. Semmejniha din. Titgħallem titlob b'dal mod billi titlob. Kif jgħidu bħalma titgħallem issuq il-karozza billi tidħol u tibda s-suqa. Allura jien ninkoraġġikom l-aħwa anke wara li għadna dal-ħafna affarijiet importanti. Ibda billi ħu bis-serjetà. Mhux il-ħin ta' talb ta' hawnhekk. Issa, jekk trid tibda tagħmel xi ħaġa sostanzjali, ibda billi tieħu bis-serjetà l-ħin ta' talb fil-privat. All right? Min hemmhekk fil-ħin ta' talb bil-privat ta' kuljum għall-mulej tista' tipprattika ħafna minn dawn l-affarijiet, imbagħad ħad tiġi hawnhekk u ħassib aktar faċli. Tagħmel l-ewwel nett ħanerġa' nfakkarkom titraskurawx il-ħin ta' talb personali tagħkom waħedkom li tixxierku mal-mulej ta' kuljum. All right? Imbagħad ukoll jekk għadkom qatt ma miltu dan, għatu kelma lill-Alla, illi jistek għamel pledge lill-Alla mulej jiena ħanam tikkelma li ma nitlifx il-laqgħa ta' talb. Issa wara li fimt l-importanza tagħha, n-neċessità, l-benefiċċji, ingħatajt l-għajnuna kif għandi nitlob kemm affarijiet prattiċi, kemm affarijiet spiritwali. Issa allura għandik kelma li jiena kull laqgħa ta' talb ħankun hawn. All right, l-aħwa dil-laqgħa ta' talb li nagħmlu hija l-laqgħa tagħna. Dil-laqgħat l-oħrajn mhux tagħna, imma l-laqgħa fejn ilkoll nipparteċipaw b'mod iktar attiv.
allura titilfuwix. Toqgħodux lura meta tattendu milli titolbu minħabba semmejnihom il-mistħija jew xi ħaġa oħra, tkunu skoraġġuti għax tara xi aħwa jitolbu aħjar f'għajnejk minnek, tibżax li żbalja, tibżawx titolbu għax tiżbaljaw, ġaħadna ħadd ma ħajtħaq bikom nirrepetuha u taqtawx qalbkom għax tajt il-marelli jew tal-affarijiet. Aħna fit tliet laqat tara kemm daħħalna materjal. Taqtawx qalbkom, mhix ħadd tagħmel kollox f'salt, alright, huwa normali li daw il-laqat nabbuhom b'ħafna ħalli jservuna, alright, għal-aktar il-qoddim. Ġifieri taqtawx qalbkom. Importanti, ibda billi titlob kif taf. Dik li sbaħ. Itlob int fejn qiegħed. Alright, fejn qiegħed. Ibda jitlob minn fejn qiegħed. Imbagħad, evalwa talbek minn ħafna panik u għajtara dil ħaġa nista' nirranġa, dil ħaġa nista' ntejjibha, qed ninsa dil ħaġa f'ħanfakkar lil nnifsi. Il-mod. Kull wieħed u waħda minna għaddejji minn dal-proċess, taħsibx li inti biss. Ta' kulħadd min qiegħed hawn, min għadu jibda, min ilu 10 snin, min 30 sena, il-koll kemm aħna għaddejjin u l-koll irridu ngħinu u ninkoraġġixxu il-xulxin. Ta' ġifieri fejn tinduna li tiżbalja, taqtax qalbek, aħjar titlob mawweġ kif jgħidu milli ma titlob xejn. Għax xi ħaġa mawġa tista' tirranġa, imma jekk m'għandek xejn ma tista' tirranġa xejn. Xi ħadd darba qal u baqa' ġo moħħi din illi t-talb, alright, huwa wieħed mill-aktar suġġetti li nitkellmu fuq u nippritkaw fuq u niktbu kodba fuq u naqraw fuq. It-talb, fil-fatt anke jien meta smajt jekk inħares il-librerija tiegħi, l-iktar naħseb erja li għandi fuq suġġett huwa fuq it-talb. Għax huwa l-iktar suġġett li nitkellmu u niddiskutu fuq. Però qal ukoll xi ħadd illi huwa l-aktar suġġett mbagħad li meta tpoġġuh fil-prattika huwa traskurat. Ma nixtieqx illi daw il-laqat għadna ħafna imma mbagħad ma noħorġux il-frott fil-ħajja tagħna. Tax inkunu ħlejna il-ħin tagħna u l-enerġija tagħna. Mhux biss ħafna kliem issa rridu nsarfu dak il-kliem. Jew aħjar tridu wkoll intom issarfu dak il-kliem fil-ħajja tagħkom. Fil-prattika, tridu tlaħmuh, għax inkella ma jkun jiswa xejn. Illi nkunu għamilna 3 laqgħat oħra mal-pritki li kollha li għamilna u s-seminars u l-irtiri li għamilna fuq it-talb, jekk nibqgħu ma npoġġuhomx kull wieħed waħda minna fil-prattika. Ix-xewqa tagħna u anke t-talba tagħna hija li naraw il-frott minn dal-laqgħat. Ħanerġa' nfakkarkom, mhijiex ix-xewqa li aħna nikkonvinċukom istek insawtukom dal-laqgħat. Alla irrid jikkonvinċikom fl-interjurità tagħkom ġewwa. Jekk għadkom intkomx konvinti minn dak kollu li smajna itolbu. Ħalli jkun Alla x'kif Alla jikkonvinċik, allura alright. Jekk nikkonvinċik jien, jekk inti tħalli li biss nikkonvinċik jew l-pastor, tkun konvint imma l-ftit. Jaddina għażmien u terġa' koppi. Però jekk Alla jikkonvinċik, allura x-xogħol t'Alla il-frott li jibqa', mhux frott tal-bniedem li wara ftit jispiċċa fix-xejn. Aħna nixtiequ naraw frott li jibqa' u l-frott li jibqa' huwa x-xogħol t'Alla fikom. Din hija x-xewqa tagħna li l-impenn u l-attendenza narawha tiżdied, alright, il-partiċipazzjoni nixtiequ li tiżdied. Tiġa rajna ngħid għaliha jien tiġa ringrazzjajt l-Alla għax xi wħud minnkom tiġa rajt sforz. Ġifieri nirringrazzjaw l-Alla li tiġa bdejna minn laqgħa l-oħra nagħmlu dal-kambjament.